Sitz l-nilu bdejna trasformazzjoni ta' dan il-pajizi. Dak li wettaqna fl-imkien qed inħossu l-frottiju. Il-pajjiż dejjem kompli. Għattilet sena konsekuttiva l-gvern kellu sir. L-ekonomija sejra tgħid. Għadna f'idejna pajjiż li kien deficit u ftit ta' snin ġibni pajjiż b'serplas. Is-serplas fil-finanzi pubbliċi dan huwa t-tieni l-akbar serplas fostik. Sibna entitajiet nazzjonali x'ifer falliment u llum niftaħru. Li dawn jagħmlu qliel. All-ewwel darba fit 18-il sena. Inkiteb kapitlu ġdid li Malta biqlih notevoli. Pajjiż li kien qed jokrob għall-opportunitajiet tax-xogħol kien pajjiż li spiċċa jfittex il-ħaddiema. Qiegħed naqas fil-kategoriji. Illum nies għandhom ċertu taqwa. Pajjiż li kellu pensjonijiet iffriżati għal 25 sena u li l-pensjonanti raddejnilhom il-fiduċja li tagħna. Zida fil-pensjoni. Zidiet fil-pensjoni. U irraba zida għal-pensjonanti f'dawn l-aħħar snin. Tajnikom ħafna imma muwa xejn daqs kemm għadna rridu nkunkom. Għadna pajjiż li kien iffriża l-paga minima għal deċenji u ġibnih pajjiż li żied il-paga minima. Wara 25 sena il-paga minima għoliet b'medjazzjoni impeccabbli minnaħa tal-gvern. Lasla. Il-25 ta' Mejju li ġej hija bejn min joħloq ix-xogħol u min jiżra l-firda, bejn min joffri t-tama u min jitkellem dwar il-biża. Ejja nkunu flimkien kien il-prova oħra illi qed titlobna l-poplu Malti għawġi għaliex Malta.